Talba li kien għamel l-ex-kummissarju Ewropew John Dalli biex il-Qorti Ewropea tiddikjara li tkeċċan ġustament mill-kariga tiegħu mill-President tal-Kummissjoni ta' dak iż-żmien José Manuel Barroso ma ntlaqatx. Għal daqstant il-Qorti Ewropea ċaħdet it-talba ta' Dalli għal kumpens għad-danni li sofra għaliex ma tħallix fil-kariga. Infatti il-Qorti Ewropea ddikjarat li John Dalli reżenja b'mod volontarju waqt laqli kellu ma' Barroso fis-16 Ottubru tal-2012. Il-Qorti Ewropea rimarkat kif l-istess laqa saret wara l-Olaf kien ir-rapporta kif diversi okkażjonijiet Dalli għamel kuntatt ma' rappreżentanti tal-industrija tat-tabak f'laqat konfidenzjali u li ma kinux uffiċjali. Skont dak li semma tixxieda l-Qorti Ewropea konkludiet li Dalli reżenja min jeddu. John Dalli għandu xarejn ċans biex jappella mid-deċiżjoni tal-Qorti Ġenerali fuq punti legali dan billi jressaq il-każ quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Intant, Dalli preżenta kwerela dwar rapport li der fuq The Malta Independent li ma rapport allega konnessjoni ta' Dalli ma' każ ta' frodi li laħħa 600,000 euro.